Uliedi ta' qalbi, grazzi. Illum il-qalb tiegħi qiegħda kuntenta ħafna. Hekk irrid li n-nies tibqa' tiżdied. Iva, dan il-messaġġ huwa għad-dinja kollha. Wejn il-Father Hayden biex jgħaddih lin-nies. Illum nixtieq inkellimkom fuq l-abort. L-abort id-dinja qed ikissirha. Daw il-ġimgħat tkellimna fuq il-familja. Għaddej b'ritmu maġġel. Ħadd mu qed iqis xejn. Il-ġenituri u l-ommijiet iħeġġu lil uliedhom li jinqabdu tqal qabel iż-żwieġ biex ineħħu t-tarbija. Fid-dinja kollha dan qed iseħħ. B'mod speċjali fl-Amerika. Hemm kliniki apposta fejn m'għaddumx. Jgħidlek have a break. Il-mara tidħol, ikissrula kollox. Il-ġojjel żgħir, dak il-fetu. Irridkom li ġewwa Malta tibqgħu sodi u tiġġildulu. Tagħmlux bħal pajjiżi oħra. L-abort huwa qtil tal-innoċenti, ta' min m'għandux leħen fis-soċjetà. Grazzi uliedi, u uliedi ta' qalbi tal-li smajtu s-sejħa tiegħi llejla. Irrid konversjoni mid-dinja